Folla sabiħa ta' parteċipanti is-sibt war nofsinhar attendew għall-ewwel edizzjoni tal-mixja mal-President b'Isq-il-Malta Community Chest Fund, l-aħħar waħda li ser issir taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta George Vella. Din il-mixja parti li tagħmel aċċenn fuq l-eżerċizzju fiżiku hija avveniment ta' għaqda nazzjonali u solidarjetà fejn il-poplu Malti u Awċi jingħaqad flimkien ban wieħed li tingħata għajnuna lil dawk li għaddejjin minn mument diffiċli ta' mart. Il-mixja bdiet mill-Palazz Verdala fid-direzzjoni tal-Palazz ta' San Anton u ntemmet quddiem il-Palazz Presidenzjali fil-Belt Valletta. Fost dawk li ħaddu sehem f'din il-mixja kien hemm il-President ta' Malta George Vella, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mis-Sinjura Elmeri Grech, l-Arċisqof Charles Cicluna, kif ukoll il-Ministru tal-Isport Clifton Grima. Preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u d-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Meta kien qed indirizza lil folla miġbura fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fi tmiem il-mixja mal-President, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li dawn huma mumenti importanti fil-mixja ta' poplu fejn flimkien infittxu dak li jaqadna. Jaqadna l-imħabba illi għandna l-kol lejn xulxin. Dak li hija il-Community Chest Fund, dik li hija l-istrina u dak li huwa u dak li għamilna llum flimkien fejn urejna illi bl-imħabba nistaw naslu. Bernard Grech qal li hemm bosta persuni li qed ibatu fiskiet fosthom dawk li għaddejjin mis-solitudni, għalhekk huwa importanti li wieħed ikun aktar sensittiv lejn l-oħrajn. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella ratħaj lil dawk kollha li naqdu miegħu għal din il-mixja li hija proprju l-aħħar attività tax-xorta tagħha f'din il-Presidenza. Huwa ħeġġeġ lil kulħadd biex l-istess spiritu ta' solidarjetà li osserva fil-mixja ikompli fil-ġimgħat li ġejjin fosthom fil-kampanja tal-Piggy Bank u l-istrina li se ssir fis-26 ta' Diċembru. F'kemmtejn fi tmiem l-avveniment il-President Vella akkumpanjat mis-Sinjura Vella qal li l-mixja kienet xhieda oħra ta' kif il-Maltin lesti li jingħaqdu u jkunu ġenerużi ma' min ikun għaddej minn żmien diffiċli. Fl-għaqda hemm il-forza. Wieħed waħdu jagħmel ħoss, tejn jagħmlu iktar meta jkunu kwantitajiet kbar, ovvjament il-messaġġ jasal iktar. Dan fil-waqt li l-Ministru Clifton Grima qal li meta jkun hemm kawża ġusta il-poplu Malti u Awċi dejjem jingħaqad flimkien u jagħti l-għajnuna tiegħu. Il-mixja mal-President saret fost oħrajn b'kollaborazzjoni ma' Sport Malta u bl-appoġġ ta' numru ta' kumpaniji.